Se jkun il-Musta Technopark bejn l-10 u 12 ta' Diċembru. Iċ-charity sale li qed jorganizza Franklin flimkien ma' Centercom li l-liħ minnu se jmur kollu għat-tfal tal-Ursolini ftit jiem biss qabel il-milied. L-affarijiet li wieħed jista' jsib huma bosta. Ħwejjeġ bit-tiketta, drawing books magħluqin, ġifieri pencils għal min iħobb l-arti għandna ħafna affarijiet tal-arti wkoll, ser ikollna affarijiet tal-ħelu wkoll relatati mal-milied, ġifieri kollox brand new. Se jkun hemm ukoll affarijiet użati bħal ġugarelli illi iżda jinsabu f'kundizzjoni tajba ħafna u se jinbijaw bi prezzi mraħħas. L-affarijiet kollha għal bejħ nataw mill-ġenerożità tan-nies. Tibt number of statuses online fejn kelli rispons tal-fuq minn 200 ruħ li wiġbuni li jistgħu jgħinuni. Jiġifieri kull oġġett li għandna li ser inbijaw għal dan il-charity event ġew kollha grazzi għall pubbliku wkoll. Jiġifieri ħwienet minn kull imkien bdew ġejjin in-nies. L-attività hija miftuħa għall-familja kollha